Fl-ħarjem li segwaw il-qtil ta' Nicolette Girxi allegatament minn taħt idejn l-ex-sieħeb tagħha waslu biex ir-rapporti ta' każijiet ta' violenza domestika żdiedu b'mod qawwi. Numru ta' persuni esperti fil-qasam li tkellmu ma' Net News saħħu li hija xi ħaġa tajba illi dawn il-każijiet jiġu rrapportati u spjegaw illi hija xi ħaġa normali li tali avveniment li ħasad pajjiż wassal għal reazzjoni ta' dan it-tip. Madankollu ħud spjegaw li hija ħasra kif ikollha sseħħ traċedja biex persuna tħossi l-ħtieġa li titkellem. L-istess esperti qallulna li minkejja li persuna tassoċja l-violenza domestika bħala waħda li sseħħ minn raġel fuq mara ta' mhux dejjem ikun il-każ b'nies li jaħdmu f'dan is-settur jappellaw biex jinkiser dan it-tabu darba l dejjem u anke l-irġiel illi sfortunatament isofru fis-silenzju ma jiddejqu xejn milli jirrapportaw każi fil-konfront tagħhom. Dawn illi tkellmu ma' Net News insistew illi l-vjolenza domestika mhux biss hija waħda fiżika imma anke mentali waħda illi tikkundizzjona l-aġir u l-imġiba tal-vittmi il-ġurnata ta' kuljum ta' min ikun qiegħed iġarrab tali attitudni minn persuni oħrajn. Intant il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ insista li l-mewt ta' Nicolette Girxi hija xhieda tal-falliment sistematiku tal-Istat b'mod partikolari tal-Korp tal-Pulizija. KNZ insista li hemm bżonn kbir ta' riforma holistika f'dak li għandu x'jaqsam vjolenza bbażi tal-ġeneru u fil-waqt li appellaw għal framework legali b'saħħtu insistu wkoll għal pjan ta' riforma anke min-naħa tal-Korp immexxi mill-Kummissarju tal-Pulizija.